xogħol ta' segretarju huwa iktar ir-relazzjonijiet li għandu kemm mal-owners, kemm mal-kumitat essaġġ u kemm maċ-ċermen, il-komunikazzjoni, korrispondenza, rapporti, jagħmel il-minuti tal-laqat, laqat jiffollow jom biex jara li kollox jagħti jsir skont id-deċiżjonijiet li ttieħdu, iż-żimel huwa għalija u għanna mal sabiħa u għanna mal illi iġelek tħobbu. Ta' 21 jiena dak iż-żmien kien tbiddel il-gvern u kien hemm ministru illi għażinni bħala segretarju privat tiegħu. Jiena mill-Ħamrun u jiena Ħamruniż jiġifieri u kont involut ħafna mal-President Victor Tedesco għal 10 snin. Sirt President jien u għamilt xi 5 snin, 6 snin President. Naħseb illi għamilt impact qawwi għaliex għadhom jissemmew sal-lum il-kwantitajiet ta' nies kif konna nimmobilizzaw in-nies u so on and so forth. Kien il-President Censu Tabone li kien appuntani bħala Chairman tal-Community Chess Fund tal-sports. Nixtieq illi meta niġi biex nispiċċa l-karriera tiegħi nkun assoċjat sew mal-sport, baqa' ħafna xi jsir ġew il-Marsa. Kif għamilna sistema tad-dawl, kif għamilna l-intratura, jien ċert li qed jiġu l-barranin hemmhekk nistgħu nimmobilizzaw iktar turisti li qed jiġu t-tiġrijiet tal-galopp li jħobbuhom ħafna. Imma jekk iġibhom hemm trid tipprepara l-affarijiet hemmhekk biex ikun hemm il-betting u kemm anke biex ikunu komdi. Pass importanti għal moviment ta' żwiemel f'pajjiżna kien illi kiber il-kuntatt internazzjonali. Maltin qed imorru u jieħdu sehem barra u anke barranin ukoll qegħdin jiġu Malta. Malta tagħmel parti mill-Federazzjoni Ewropea. X'inhu x-xogħol ta' Malta fix-xena internazzjonali? Jien fil-fatt immur il-laqgħat tal-European Union of Trotting li jsir board meeting darba fis-sena. Dis-sena l-aħħar waħda li saret kienu appuntawni wkoll fuq l-Animal Welfare Committee u allura jkolli laqgħa oħra tnej matul is-sena ekstra minn dik. Imma bħal kull ħaġa anke professjonali meta inti tattendi f'daw l-affarijiet apparti li titgħallem, l-iktar ħaġa importanti li tagħmel il-kuntatti tajbin fejn tista' titgħallem int u tista' twassal biex jitgħallmu anke lokalment. Li nista' ngħid għandi l-pjaċir ngħid illi dal-aħħar 4 snin, 5 snin anzi jew 6, iktar 6 nista' ngħid illi s-sosten tal-kors minħabba li rridu ħafna flus ġew mill-kamp internazzjonali. Aħna kellna l-Assoċjazzjoni Franċiża kulħadd jaf biha llum l-SCF li hija l-main sponsor tagħna u norganizzaw żewġ kampjonati fis-sena. Għandna pajjiżi oħra li jikkontribwew ftit u nixtiequ li jikkontribwixxu iktar. Nisperaw li l-Iżvediżi li wkoll li bijaw ħafna żwiemel Malta jitħajru mill-Franċiżi u jagħtu dak is-support kif jagħtu l-Franċiżi fil-fatt. Il-Iżvediżi minn hawn ftit żmien ieħor se jibdew anka jagħmlu jittrażmettu t-tiġrijiet tagħhom u li wieħed ikun jista' permezz tal-Maltko, l-uffiċċju tal-Maltko ħajibdew tkun tista' tilab fuq iż-żmien Iżvediżi. Nispera li jkun hemm anke da-support finanzjarju. Imma m'hemmx dubju illi tgħallimna ħafna, tgħallimna speċjalment anka kif inhu amministrat id-doping li aħna rridu nidħlu fih iktar il-qoddim u rridu nipperfezzjonaw kemm jista' jkun fil-limiti tagħna kemm ta' finanzi u fil-limiti tagħna tal-ambjent tal-Marsa illi fis-sens illi aħna Malta mhuwiex bħal pajjiżi oħra għandna nixtru żwiemel illi huma ta' ċertu età, allura bil-fors irtid tamministralhom xi mediċini u li daw il-mediċini llum unfortunately illi huma iwaqgħu klienti pożittiv, allura wieħed irid jorganizza dik il-biċċa xogħol ukoll. Tony, infatti la darba tissemmi doping, ta' minni saqsin anke jekk tiftakar sew naħseb kien naħseb xi madwar bħal da żmien sena li kont qed tipprepara biex tmur għall-konferenza fuq id-doping li ħajġi introdott Malta. Għaddiet kważi sena, sfortunatament hija nistgħu naħseb inqiswa bħala pjaga l-isport kollu mhux esklus intendi fi żwiemel, però kif qed tiġielet Malta din iġrieda kontra d-doping fi żwiemel? Ija nista' ngħid bil-pjaċir illi l-affarijiet qed jipprogressaw tajjeb ħafna. Fis-sens illi ma kontx qed nistenna jew ma konniex qed nistennew illi sa naslu kif wasalna b'sistema hekk daqshekk regolari
doping testing li qed nagħmlu regolarment. X'ġara, aħna għall-ewwel tas-sena bdejna bil-provi u ħallejnihom sas-sajf għajna bi-provi u ma daħħalniex vigore biex ikun nistgħu nagħmlu l-penalties li kun hemm bżonn li nagħmlu. Allura tajna ċans is-sajf sħiħ għax irid jgħaddi ċertu perjodu sakemm iż-żwiem li qed natfu u da. U fil-fatt tajna ċans u għadna sa minn wara s-sajf sa nibdew bil-veru dope testing. U fil-fatt iktar. U diġa għamilna numru sostanzjali u se nibqgħu nagħmlu l-aħħar tas-sena għax jiena rrid nirrapporta f'Jannar xi progress sar fuq das-suġġett bil-ħsieb li aħna nibqgħu f'din l-assoċjazzjoni. Għaliex jekk aħna inkunu barra minn din l-assoċjazzjoni, il-franċiżi li qed jagħtuna sponsor ma jibqgħux jagħtuna sponsor, allura niġu fi problema kbira. Rrid ngħid ukoll li sibna jnuna ħafna mis-segretarju parlamentari Tonio Fenek illi qed insemmiha speċifikament għaliex irrealizza wkoll li aħna għandna bżonn dal-għajnuna speċjalment f'dak li jidħol id-doping u jidher li ħajkonna għajnuna bħalma diġà ta' f'għajnuna oħra jidher li ħajkonna anke minn dal-aspett għajnuna anke finanzjarja. Klab bħal Racing Club ma jistax ikun dinamiku jekk ma jħarris il-qudiem. Finalment saqsejna lil Tony Dabono x'inhu l-pjanijiet fil-qrib u anke fil-bot tal-Malta Racing Club. Diġà tarraft xi ftit fuq dak li ħsibiet li għandna bħala proġett in ġenerali. Imma kif għad dak huwa l-istrateġija globali, dak li jgħidulu makro u mbagħad hemm il-mikro li tal-ġurnata biex ngħidlek. Illi nista' ngħid li għalkemm aħna ipprogressajna ħafna f'dak li hu affarijiet kbar u dak li però f'dak l-affarijiet żgħar jidher li għandna bżonn inxamru. Għandna bżonn jingħata attenzjoni lil kulħadd jissemma kull jistema kulħadd fil-fatt aħna nagħtu ċans li kulħadd jistema, però ovvjament di reċiproka rridu lilhom ukoll jisimgħuna u jifhmuna xi jkollna ħsieb li l-ħsieb tagħna mhux jeħlif għal dak il-ħsieb li għandhom huma li naraw li l-progress tal-qasam dal-isport jibqa' mixi l-qudiem. Aħna qed nagħmlu l-almu tagħna kollu, qed nippruvaw kemm jista' jkun indaħlu iktar disċiplina. Ħabat tajjeb issa hemm ir-rappreżentanti tal-owners tas-sidien li telgħu ġodda fil-board. Jidher li hemm entużjażmu min-naħa tagħhom qed jagħtu anke support qawwi lill-klabb in ġenerali u nispera li hemm ħafna affarijiet żgħar dawk li ngħidilhom kif qatt qabel li nistgħu nindirizzaw għalija importanti daqskemm huma l-kbar għax jekk il-bażi ta' biex isir il-kbir irid ikollok iż-żgħir tajjeb. Allura inħoss li l-kumitat taħt id-direzzjoni ta' ċermen u l-kunsill diġa jaf x'għandu jagħmel hija biżejjed. Kiek huma jafx x'għandu jagħmel, kieku ngħidlek illi qegħdin fi triq ħażina. Imma aħna nafu ma jistax isir kollox f'daqqa, ftit kollox se jsir.